Waqt laqgħa tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD, il-Gvern jida proċess li se jiddefinixxi l-viżjoni ta' Malta għal 25 sena li ġejjin bit-titlu Malta Vision 2050. Din il-viżjoni se tkun qed tfassal id-direzzjoni strateġika għal pajjiżna għad-deċenji li ġejjin b'attenzjoni partikolari fuq il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini kollha. Il-viżjoni se tinkludi miri speċifiċi li għandhom jintlaħqu sal-2035 biex bekk ikun hemm progress matul is-snin tal-viżjoni. Dan il-proċess li għadu kemm ġie approvat mill-Kabinett tal-Ministri se jkun qed jitħejja bl-għajnuna ta' esperti rinomati madwar id-dinja f'dan il-qasam b'esperjenza internazzjonali vasta fil-ħolqien ta' viżjonijiet nazzjonali. Il-Malta Vision 2050 se sservi bħala qafas għall-iżvilupp ekonomiku, soċjali u ambjentali ta' pajjiżna li ħares il-qudiem bi prijoritajiet f'setturi bħal innovazzjoni diġitali, l-infrastruttura, l-edukazzjoni, is-saħħa, is-sostenibilità u demografija tal-impjiegi. B'reazzjoni għal dan il-Prim Ministru Roberta Bela għal il-viżjoni tagħna għal Malta mhix biss fuq il-progress ekonomiku iżda hija dwar pajjiż ta' prosperità fejn il-ġid jinqasam bejn kulħadd u fejn il-benesseri, il-ġustizzja u s-sostenibilità ikunu f'kull ħaġa li nagħmlu. Dan huwa l-bidu ta' proċess kollaborattiv li se jifforma lil Malta tal-futur għal ġenerazzjonijiet li ġejjin. Fil-waqt li jirrikonoxxi l-impatt wiesa li għandha din l-inizjattiva l-Kabinett ta' is-sorveljanza ta' dan il-proġett lill-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri fisem l-Uffiċċju tal-Prim Ministru biex isegwu in-natura orizzontali tal-viżjoni li ddur fuq setturi varji fis-soċjetà u l-ekonomija. Dan huwa proċess li jrid isir ma' kulħadd. Da mhux proċess ta' gvern wieħed, mhux ta' partit wieħed, din tkun viżjoni ta' pajjiż, viżjoni li kulħadd irid jikkontribwixxi, il-poplu, l-investituri, l-istudenti, il-partiti politiċi kollha, kulħadd min jgħix f'Malta u għawdex u anke lil imbarra sabiex naraw li nikkontribwixxu ħalli din tkun viżjoni ta' kulħadd, viżjoni tissa imma tal-ġenerazzjoni futura. Il-Gvern għandu lan li jtemm il-proċess ta' definizzjoni ta' din il-viżjoni sal-ewwel kwart tas-sena d-dieħla biex xogħol fuq dan il-proġett sinifikanti diġà beda. Is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul tenna kif il-fatt li din il-viżjoni l-ewwel ġiet ippreżentata waqt il-Kunsill tal-MCSD ġiet milquha mill-imsieħba soċjali nfushom. Sodisfatt bħala l-politiku responsabbli mid-dialogu soċjali illi rajt l-imsieħba soċjali sodisfatti għal pass li għamel il-Gvern fis-sens illi din it-tnedija ta' din il-viżjoni għal pajjiżna ġiet propju quddiem l-MCSD mal-imsieħba soċjali.